Michael Camilleri ta' 41 sena minħal qormi magħruf bħala tal-Bżar ingħata sentenza sospiża ta' ħabs wara li fil-qorti ammetta li saq il-vettura tiegħu f'residenza ta' ħaddieħor u kaġuna ħsara volontarja lil terzi fin-naxxar. Quddiem il-Maġistrat Jean Paul Grech il-prosekuzzjoni spjegat li minn investigazzjonijiet preliminari irriżulta li r-raġel allegatament saq il-karozza tal-għamla Mercedes fi grada ta' residenza fi Triq Santa Clara fin-naxxar nhar l-erba' bil-lejl. F'dak il-ħin fir-residenza kien hemm żewġ tirġiel u 3 nisa. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha minħabba li fl-istess inċident dakinhar ġew anke sparati diversi tiri. Madankollu l-Ispettur Joseph Mallija ikkonferma li t-tiri ma kinux sparati minn Camilleri. L-allegati vittmi huma Kitu Joseph Bezzina li qalu li kien propju l-akkużat li daħal fil-proprjetà tagħhom. Kien l-istess Michael Camilleri li taruħu bideħ lill-pulizija fl-Assa ta' Ħalqormi waqt li wkoll ikkoopera mal-uffiċjali tant li ħadhom fuq il-post fejn kien qiegħed iżomm il-vettura. Fil-qorti l-Ispettur Mallija qal li l-karozza kellha diversi ħsarat bil-bonit tal-karozza mimli tiri ta' arma tan-nar. Wara li semet is-sottomissjonijiet kollha, il-qorti preseduta mill-Maġistrat Jean Paul Grech sabet lil Camilleri ħati u kkundannatu sena ħabs sospiża għal 3 snin u ġie multat ukoll 3,000 euro u anke ġie ordnat iħallas il-ħsarat lill-allegati vittmi fi żmien 6 xhur, filwaqt li anke skwalifikatlu l-liċenzja tas-sewqan għal perjodu ta' 3 xhur. Christopher Merċiqa ta' 40 sena residenti Santa Venera weħel multa ta' 5,000 euro u sospensjoni tal-liċenzja tal-kaċċa għal omru wara l-instab ħatil qatel Ajklaf bin Ġemma. Il-pulizija arrestat lil Merċiqa tlieta li għadda, iżda kien rilaxxat minħabba l-fatt li ma kellhomx biżżejjed evidenza, iżda reġgħu arrestaw jumejn wara hekk kif irċivew filmati minn xi wħud li kienu fuq il-post dakinhar li juru eżatt x'għamel. Quddiem il-Maġistrat Jean Paul Grech li sema' il-każ Merċiqa ammetta ħtijietu wara li konsulta mal-avukat tiegħu Edward Gatt. Min barra hekk instab li Merċiqa kellu fil-pussess tiegħu qasafar ħajjin u anke mejtin li huma protetti bil-liġi. Għaldaqstant il-qorti sabitu ħati u multatu 5,000 euro filwaqt li ordnat is-sospensjoni għal omru tal-liċenzja tal-kaċċa li kellu.